L-burdjar huwa d-dixxilpina sportiva li tiġbed lejha ħafna nies ta' kwalità. Malta gżira mdawra bil-baħar għandha potenzjal kbir f'dan is-settur u biex dan il-potenzjal ikun sfruttat, il-ħamis filgħodu kien iffirmat ftehim bejn ir-Royal Malta Yacht Club u l-Gvern Malti. Ftehim li nieda Yachting Malta u li lan tiegħu hu li jippromovi lil Malta bħala destinazzjoni tal-ibburdjar. Dan permezz ta' sħubija bejn il-Gvern u l-privat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li millum il-qudiem li l-burdjar se jibda jitqies bħala settur importanti li jista' jġib ħafna tkabbir ekonomiku. Żied li fil-passat dan is-settur ma ngħatax l-importanza meħtieġa. Il-Prim Ministru rrefera t-telieqa RC44 Valletta Cup li għaddejja bħalissa f'Malta. Telieqa li tkun stmat li se tħalli €1,600,000 fl-ekonomija ta' pajjiżna. Il-Segretarju Parlamentari Chris Agius enfasizza l-importanza ta' dan il-ftehim. Dan l-isports li jġib lej pajjiżna ħafna xogħol, li jressaq lej pajjiżna nies ta' valur, nies li meta jkunu għaw jonfuq ħafna flus u barra minn dan il-pajjiżna jkomplu jtuħ aktar importanza fejn jidħol yachting. Il-Perit Godwin Zammit li huwa ċermen ta' Yachting Malta u l-Commodore ta' Royal Malta Yacht Club spjega kif fil-passat il-Middle Sea Race tat viżibilità kbira lil pajjiżna. Qal li Yachting Malta se tkompli tibni fuq dak li diġà sar mir-Royal Malta Yacht Club biex l-burdjar jikkontribwixxi fl-aspetti kummerċjali, sportivi, edukattivi u anke rikreattivi. Is-Segretarju Parlamentari żied li l-appoġġ tal-Gvern għandu jwassal biex jinkisbu iktar riżultati dan anke fuq sma oħra. Qed inħarsu lejn dixxiplini oħra fejn m'għandniex faċilitajiet, fejn flimkien mal-privati jkunu jista' jkollna faċilitajiet ta' livell internazzjonali sabiex anke l-isport ikompli jagħti aktar lill-ekonomija ta' pajjiżna.